u fuq kull ħajja individwali tagħna illum, għall-glorja tiegħek missier. Grazzi Ġesu. Nilqawkom eżis aħwa, Maltin u Għawċin u familja River of Love madwar Malta u Għawdex għal-messaġġ ieħor il-lejla. Dan huwa messaġġ li hemmen ħajkolkom bżonnu regolari fil-ħajja tagħkom. U iktar ma tikbru fil-mulej iktar ħajkolkom bżonnu u anke speċjalment fi żmien li qegħdin ngħixu ħajkolkom bżonnu wkoll anke fuq ċertu deċiżjonijiet li ħajkolkom tagħmlu fil-ħajja tagħkom b'staġuni differenti, żmien differenti li tgħaddu minnu. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek u jdi talba warajja minn qalbek. Jgħidlu Missi Qaddis, kellimni llum mill-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni, għatini għarfin, iftaħ li għajnejja skont il-kelma tiegħek. Għamel minni dak li trid int. Għallimni ngħix fid-dawl ta' dak li huwa sewwa f'għajnejk mulej u glorifika ismek fil-ħajja tiegħi. Jiena lesni l-kelma tiegħek u għadtu għabti iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħannejdilkom biex intom tiftħu fit-2 Korintin kapitlu 13. Dawn huma skritturi ċavetta key scriptures għal Kristjani. Illum kien hemm kelli bosta kliem fl-ispirtu tiegħi xtaqt naqsam magħkom imma naħseb anke għaż-żmien li aħna qegħdin ngħixu u għall-Knisja naħseb huwa importanti li tifhmu daw il-prinċipji kif jopera Alla fuq rigward kif tkun taf il-mulej imexxik. Kif imexxik il-mulej. U ma toħduwix for granted li tgħid li hija naf kif imexxin il-mulej, għax inti meta tara l-żminijiet li qegħdin ngħixu u tara anke bosta Kristjani madwar id-dinja inkluż f'Malta kullimkien li jibdew jiżvijaw fil-mixja tagħhom fil-mulej minn bej ħaġa jew oħra jew b'mod jew ieħor, hija ovvja li mhix daqshekk ovvja li bniedem ikun jaf kif jiġi mmexxi mill-mulej. Għaliex jekk vera kieku daqshekk ovvja, għaliex il-mulej wissi l-ikbar sinjal tal-aħħar ta' żminijiet huwa l-qerq. Jekk l-aħħar ta' żminijiet il-qerq u iktar komuni u jirrenja, ifisser li ħafna ma jkunux qed jimxu fid-dawl tal-verità tal-Alla. Imma minn għalihom li huma taħsibx ħadd ieħor aħseb fik. Allura hemm ċertu pilastri, safeguards, kif inti tissalvagwardja ruħek biex meta inti tiġi mmexxi jew mmexxija żgur tkun iktar żgur jew żgur ċert li vera Alla timexxik. Amen? Għadu attenti. Is-sound all right, eżaż hemmhekk? Amen? ċekjaw li għawara, għandi bżonna għawara daqxej sound aħjar. Mela, ħamorru fit-2 Korintin, kapitlu 13. Dan l-istess prinċipju jeżisti wkoll f'Mattew kapitlu 18, vers 15 sa 17. Din hija t-tielet darba li ġej għandkom. Pawlu qed jgħid il-Korintin. Fuq il-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta titwettaq jew tiġi konfermata, aħna ngħidu l-kelma bil-Malti titwettaq, imma bl-Ingliż jgħidlek confirmed. Kull kelma. Mela aħna bil-Malti ngħidu fuq tlieta toqgħod il-borma. Meta il-mulej imexxik, hemm żewġ affarijiet fil-ħajja Kristjana li huma kruċjali. Number one il-kelma u l-oħra l-ispirtu. Mhux il-kelma mingħajr l-ispirtu għax tista' taqa' f'legaliżmu u laqqas l-ispirtu mingħajr il-kelma għax tista' taqa' f'liberaliżmu. It-tnejn, il-kelma u l-Ispiritu Santu. Importanti u għalkemm di suppost basic, però nara bosta well-meaning aħwa li jagħmlu violation serja ta' din. Aħna suppost nafuha b'mod fundamentali
li l-Ispiritu Santu meta jkellmek qatt ma jista' jmur kontra l-kelma. Qatt. Mela jekk inti tħoss xi ħaġa, qed tisma' xi ħaġa u taf li tmur kontra l-kelma tal-Alla, mhix minn Alla. As simple as that. Mhijiex min Alla. Fl-ewwel Ġwanni 4, Ġwanni jgħid lill-Knisja hemm bosta spiriti li ħarġu fid-dinja u mhux kollha minn Alla. Hemm passaġġ fil-Ktieb ta' Deuteronomju ħanarjulkom. Kapitlu 13. Fejn Alla, isimgħu għadi, fejn Alla jippermetti li profeta fals fost il-poplu tiegħu stess iħallih jipprofetizza, iħallih jikkonferma l-profezija tiegħu u Alla jgħidu da mhux minni. Kif jista' jkun pastor ma seħħet ta' dik il-profezija? Dan huwa ħanamel statement fundamentali bħalissa, isimgħu sew. Għattilkom kemm il-darba imma didi tiżommuha fuq on the forefront tal-ħsibiet u moħħkom. Meta Alla jitkellem illum jitkellem dejjem mill-filter ta' Kristu. Il-filter irid ikun Kristu. Il-filter irid ikun il-patt il-ġdid. Il-filter irid ikun il-kreazzjoni ġdida. Il-filter mhix il-liġi, jiena inti il-liġi mhux għalina. Int għandek il-liġi tal-Alla diġà fik li huwa Kristu. Il-filter huwa il-kreazzjoni ġdida. Qed ngħidilkom għodu attenti għaliex anke jekk inti ssib xi ħaġa fit-Testament il-qadim u tgħid tara di qed tikkonferma li xi ħaġa miegħi, tissiba fi Kristu fit-Testament il-ġdid għax inkella tiġi żvijat. Kif jitkellem fit-Testament il-qadim, Alla kien differenti kif jiddilja mal-poplu tal-Alla fit-Testament il-qadim skont ma' Testament il-ġdid. Fit-Testament il-qadim Alla kien jitkellem ma' poplu karnali mejjed. Fit-Testament il-ġdid Alla jitkellem ma' poplu ħaj fi Kristu. U faċilment, ħanidkom frażi. Hemm kors, jiena nagħlem kors, ħafna Bible colleges jgħallmu kors jisimmu hermeneutics, l-istudju ta' kif tinterpreta l-kelma. Ħafna min-nies meta tisimgħu dal-istudju jisimgħuha it's in the Bible is not enough. Smajtu għadi? Meta ġawadi jgħidlek, but it's in the Bible. It's not enough. For a Christian is not enough. Trid tkun fid-dawl ta' Kristu. Fi kliem Kristu, taħt il-kreazzjoni ġdida. Darba tilkom ġieli jażajta diriċċajta, ma darba kien hemm wieħed u kien iddisperat u jrid il-Alla jkellmu u kien jaf li ħafna Kristjani jiftħu l-Bibja bl-ammentek, ipoġġu subajhom u meta fejn jinżel subajhom ikellimhom. Jisu xi tip tal-ottu jużaw għall-Bibja xi kulta. Sewwa, u da fetaħ il-Bibja u qallu Alla kellimni xi tidejli u da fetaħ il-Bibja hekk u poġġa subajhu qal u Ġuda mar jitgħallaq. It's in the Bible. Il-Bibja mhix il-lottu. Aħna niddiljaw ma' Alla ħaj. Ma' missier. Ma' bniedem, mhux bniedem uman, ma' bniedem persuna. Ma' persuna li jimpurtaħ minnek, iħobbok jiġiqlek il-ġid għandu pjan tajjeb u ġid għalik, u ma jridekx tgħix konfuż u tżvijjal. Jekk Pawlu jwissina, jekk Ġesu jwissina, jekk Ġwanni jwissina li bosta Kristjani fl-aħħar ta' żmien jiġu żvijati, ikkonsidra li jekk nifsek li inti tista' tkun dak il-kandidat. Tħares lejn ħadd ieħor, ħares lejn innifsek. Mela kif ħankun naf jien li jiena vera tigwidani l-Ispirtu Santu fid-deċiżjoni li qed nagħmel.
Mela number one, dan huwa prinċipju importanti, ħajkun dak kollu li Alla tagħmel fik, speċjalment fejn inti qed tieħu deċiżjonijiet ta' min naf, is-siefer, missjoni, ministeru, żwieġ, relazzjonijiet. Ħalli lil mulej jikkonferma number one bil-Bibja fid-dawl tat-Testament il-ġdid, jiġifieri fid-dawl ta' Kristu, fid-dawl tal-persuna ta' Kristu. Jiġifieri inti tittejda l-kliem ara. Jiena nista' nimmaġina l-Ġesu jagħmlu dan? Nista' nimmaġina l-Ġesu jgħidu dan? Jekk le, armija mal-ewwel. That's it. Għax inha inti mżejħin jagħmetaw lil min? Mhux il-Mosè. Kieku ħafna pastors jqogħdu jimitaw il-Mosè, ħafna mill-kongregazzjoni tagħhom min imutu bis-srieb, min imutu bi-skorpjuni, min imutu bil-pesta, min imutu tinfetaħ l-artu tiblaħħom, kieku jkunu jimitaw il-Mosè. Imma aħna ma nimitawx il-Mosè, aħna nimitaw il-Kristu. Ġesu x'qal lid-disċipli tiegħu, intom ma tafux ispirtu għandkom, ma tafux il-bniedem ma ġiex biex jeqret il-bniedem ma ġiex biex salvaha. Mela kull pjan li Alla jaħdem fih huwa dejjem redentiv. Amen? Alleluja. Mela make sure li f'kull ħaġa li inti, speċjalment deċiżjonijiet. Ismani, mhux ħan iċċassata, imma mhux l-ewwel darba li smajt. Pereżempju, smajt ftit snin ilu sfortunatament kien hemm ministeru kbir li ir-raġel ta' dan il-ministeru qal li Alla qallu li l-mara li huwa miżewweġ magħha mhux il-mara tagħha, mara oħra, dik il-mara tiegħu. Kontu smajtuha dik l-ereżija? U da konvint li Alla qallu. Kif jista' jkun raġel tal-Alla jiġi żvija daqshekk mara ta' żwieġ ministeru globali miegħu magħha u f'daqqa waħda jiġi jgħid Alla qalli mhux din mara tiegħi. Iżewwiġ the wrong one. Let me tell you something right now. If you married the wrong one, too late. It became the right one now. Be careful. Għaliex xejt l-iskrittura kol fl-ewwel Timotju 4 li bosta jfittxu jgħidulhom dak li jridu jisimgħu. U l-ispirti familjari jaf xi tisma' int. Moħħok hawn, brother, moħħok hawn, sister. L-ispirtu familjari jopera simili bħal l-Ispirtu Santu. Ma mhux qadsek ikkorrompik. Għodu attent. Qed inwissikom b'imħabba bħala missier. Għodu attenti. U jekk b'xi mod tħossok komdu u b'xi mod tħoss l-ego tiegħek ippettjat, stop it. You're being misled. The kingdom is not about you. Ix-xogħol tal-Alla is not about you. Għod attent. Make sure, anka meta tiġi biex tmamel vjaġġ. Illum iktar ma tikber fil-mulej, iktar tibda toqgħod attent għall-passi tiegħek. Għal-bidu da bħal babies, għal-bidu jagħmlu passi jaqgħu jerġgħu jaqgħu, ma tistax tibqa' żgħir ħajtek hekk. Mbagħad tibda tikber. Tibda tiġi ddixxiplinat, tibda tiġi trenjat. Sewwa għalkemm aħna ħadd minna bu perfett u ħadd fuq din id-dinja ma ħajsir perfett, imma ma tistax 20 sena wara li sirta fil-Kristu għadek tagħmel l-istess żbalji ta' 20 sena ilu. Għax jom mhux vera xejn Kristjan, jom kellha bqajt karnali u baby. U l-mulej ma jridekx taħrab iċ-challenge, tiffaċċja ċ-challenge, għax bekk biss ħatikber. Bekk biss ħatikber. U meta jiġi challenge qudiemek tgħid illa ġara li Alla jaf bih. Alla jaf bih dak iċ-challenge. Iffaċċjah għax Alla jrid jaħdem xi ħaġa fik biex ikabrek.
mhux kabballek rasek, anzi pjuttost jaqtalqilek ra barra rasek, ikabballilek fil-karattru. Amen? Mela number one, meta inti ħadam id-deċiżjoni, anke jekk meta inti tħoss sejħa, number one kollha kemm aħna msejħin. Mhux kulħadd tal-istess ministeru ma kollha kemm aħna msejħin. Mela meta inti tiġi msejjaħ jew tiġi mħoss għandek sejħa, make sure li għandek konfermi kif ħanitkellmu fuqhom illum fl-Iskrittura. Amen? Number one, mela, dejjem dan il-prinċipju tkissruħx, dejjem irid jiġi konfermat bil-kelma tal-Alla fid-dal tat-testament il-ġdid fil-kreazzjoni ġdida fi Kristu. Number two, tagħmel xejn jekk m'għandekx paċi fuqha. Tagħmel xejn, mhux qed ngħidlek ma tiġix tnaddaf il-knisja ta' jew tgħin il-barra l-oħta kolħuk. Dak affarijiet li m'għandek għalfejn tħoss xejn għax dik hija mħabba, timxi fl-imħabba dejjem. All right? Jew nkella tiġi jinnaf iż-żejjen, jew tirranġa s-siġġiet, jew nkella tgħin f'xi ministeru, dak qed nitkellem meta inti tħoss xi sejħa l-ministeru jew missjoni, jew evangelizzazzjoni tmur barra Malta, jew jinnaf tibda xi ministeru f'ħajtek. Sewwa? Taġġilx. Number one, make sure li tiġi immexxi bil-paċi tal-Alla. Li tkollok paċi ġenwina f'qalbek. Jekk inti m'għandekx paċi, tiġawa sinjal li hemm probabilità kbira li mhix minn Alla. Jekk inti, ħantik eżempju, jekk jiena għandi qed inħoss nixtieq nibda ndoq il-pjanu, minn naf, għax toġobni l-mużika. Imma kull darba naħseb fiha għandi xewqa ma m'għandix paċi, allura nfittex il-konfermi, ma taħseb li jiena msejjaħ għall-pjanu. Inti x'tidellek sister, taħseb li tajjem fuq il-pjanu jien? Ara kif tħossok inti fl-ispirtu tiegħek hekk aktar għandha. Qalbi inti m'intix tinduna. You're fishing for someone to tell you what you want to hear. Il-dak li għallek inti minti bisejħal fuq il-panju, il-pjanu xertlu. Le dak għax dak jafni wisq. Kienet Hagin kien jgħidilna, għodu attenti għax jekk inti toħroġ mill-ministeru li Alla sejjaħlek, jew tispiċċa taqleb ministeru minn li Alla sejjaħlek, inti tkun tpoġġilek nifsek periklu, mhux għax ħadmu l-infern, imma tispiċċa tabbortja s-sejħa tal-Alla fuq ħajtek. Tipritka ma tfissirx pastor awtomatiku ta'. Jekk taf il-Bibja bil-Griku bil-Hibru ma jfissirx awtomatikament teacher. Jew preacher. Forsi Alla jridek tistudja l-Hibru għalik biex tikber int. Tifhmun, ħafna jaħsbu għax pereżempju għax jippritkaw, jew għax kapaċi jagħmlu pritka, jew għax jissandhom Facebook Live, Alla jkollkom, ma għodu attenti. Sewa, għamlu preaching jissandi ħafna segwaċi, jagħmlu li like u follow. Issa għandi naħseb jiena pastor, ix vera. Għodu attenti, jeżis aħwa. Għodu attenti. Mela, number two, ħares iċċekkja l-paċi f'qalbek. Jekk għandek daqsxejn ta' dubju jew konfużjoni, l-ewwel Korintin 14:33, Alla mhux Alla tal-konfużjoni. Alla mhux Alla tal-konfużjoni. Tagħmel xejn fejn m'intix ċert, mhux once again. Pastor moħana me xej fi knisja qabel ma Alla jgħidli. Fej dak li għallek fil-Bibja li għandek tagħmel m'għandekx għalfejn titlob il-Alla fuq, diġà qabatu għamlu. Imxi mill-mħabba, imxi bil-maħfra, imxi fil-ħniena, għejn il-minu batut, sewwa, dak m'għandekx għalfejn toqgħod titlob l-Alla, dan għandek nagħmlu jiena 100%. Sewwa. Qed nitkellmu fuq fejn inti qed tikber issa, tikber fil-matura, ġifieri timmatura. U tibda tħoss ċertu xewqa taqdi f'xi area, jew f'xi ministerju, jew tmur x'imkien jew missjoni. Ma tattent.
Okay? Ħalli inti topera qatt fil-konfużjoni, ħalli l-paċi tal-Alla tmexxik. Infatti fil-ktib ta' Eżajija 55, vers 12, tgħidlek li ħalli l-paċi tal-Alla tmexxik, ħalli l-paċi tal-Alla toħorġok minn dan l-istaġun għall-istaġun li jmiss. Jekk Alla ma qallek xejn, tiġi qallek. His silence is also him speaking. Il-silenzju tiegħu ukoll huwa Alla tikellmek. Qed tifhmu? Halleluja. Mela il-paċi ħalli l-paċi tal-Alla tmexxik. Tagħmel xejn fejn m'għandekx paċi fuqha. Please ifhmu mhux qed nitkellem għal affarijiet basics tal-Kristjani ta' kulħadd. Li tmur il-Knisja m'hemm bżonn titlob il-Alla fuqha. Li tixxierek m'hemm bżonn titlob il-Alla fuqha. Dawk huma komandamenti ġenerali, doveri għal kull Kristjan. Okay? Aħna nitkellmu meta inti tibda timmatura, tibda tikber fid-dixxapolat tiegħek u issa tibda tittoqgħod attent biex ma tikbillekx rasek. Għax l-arfien inefħek u għall-imħabba tal-Alla li tkabrek. Attent. Mela aġixxi fejn biss għandek il-paċi. Waħda mill-affarijiet li jiena nħossni jien personali nitnikket fihom, jien meta nies jgħiduli pereżempju il-mulej qalli. Mbagħad insaqsihom sibili fil-Bibja dak li ħad tagħmel. U bla ċajt ma jistgħux jisibuha ħmoda. Taf xi tfisseru dak li inti għażilt talaq widnejk għall-Ispirtu Santu għall-kelma tal-Alla u ma tix tisma'. U taf x'ħajjagħmel l-Ispirtu tal-għadu ħajbatlek vuċijiet biex tisma' dak li trid int. Għax la m'intix ħad tisma' l-kelma, mela issa ħajbatlek spiritu familjari biex tisma' dak li trid tisma' int. Proteġi qalbek. Proteġi widnejk. Ħanejlek aħwa. Profeta tal-Alla li Alla tan il-privileġġ impoġġi taħtu bħala ministeru għadni taħt il-ministeru tiegħu sal-lum u hekk ħanqeb blajna tal-Alla. Kien jgħid hekk ara, aħjar inkun pass wara Alla milli pass quddiem Alla. Aħjar inkun naqra tard milli too early. Aħna għandna proverbju għat-tugsa għal-ġalija kemm hawn friħomja. Waħda mill-areas li fl-esperjenza tiegħi anke fejn jiena ġieli żbaljajt u fejn jiżbaljaw il-bosta minnkom hija meta inti tħossok maġġel. Ħares lej ħajtek, ħares lej l-aħħar 6 xhur ta' din is-sena. Ftakkar fejn għamilt xi żball u ara jekk mill-iżball li għamilt mhux minħabba għax aġġilt. Listen, God is not in a rush. Your flesh is. Jesus has been waiting 2,000 years. I'm sure he can wait another couple of years if need be. Ġesu ilu jistenna 2000 sena biex iġi għal-Knisja tiegħu. Mhux ħajda jistenna senti oħra biex inti tagħmel dak li qed tħoss u tagħmlu sew. Minflok tagħmel balbuljata u tikkawża ruxma ta' konfużjoni li ma tkunx ġejja minn Alla. Ma waħlu f'Alla. Alla qalli. Stenna. Għamel l-affarijiet sew. Jina u inti, intom taħsbu f'dak il-jum li inti tittiffaċċja lil Sidek Ġesu. Taħsbuh fih dak il-jum.
Intom tafu li ħatidru qudiem ir-Re tal-Glorja. Tafu li titadu rendu kont anke din il-kelma li tiżimgħu intom. Inkluż jien. Alla mhux skizofreniku. Alla mhux ħajjgħidlek jien sejjaħtlek biex tagħmel A u wara sentej pastor qed inħossni li għandi nagħmel B. Biddel fehmtu Alla ġifieri. Din tottal ħafna relazzjonijiet fi żwieġ, fil-Knisja, fil-Ministeri. Għax m'għadniex komdu, m'għadniex nirċievi. Forsi huwa l-istaġun biex tagħti mhux tirċievi. Anka tfal tiegħi m'għadhomx jieħdu botil. Qabel kienu jieklu u jħallu l-plat maħmuġ. Illum jieklu u ngħidulhom natfu l-plat. X'inbidel? Xej. Hawn bidel. Hawnhekk inbidel. In-nuċċali biddilna d-nuċċali, tiftakru biddilna n-nuċċali? Mela, number 2 għedna il-paċi, Alla ma jgħamarax bil-konfuzjoni. Number 3, mela l-kelma, l-Ispiritu Santu li jmexxik fil-paċi. Number 3, Atti tal-Apostli kapitlu 13 minn vers 1 sa 4. L-Ispiritu Santu tkellem l-Apostli fil-Knisja dakinhar li kien hemm il-profeti u l-allima u qalilhom warbuli lil Sawlu u lil Barnabas għax-xogħol li għandi għalihom. L-Ispiritu Santu lil min kellem? Nimxu mal-Bibja vera, nimxu vera mal-Bibja. Lil min kellmu? Meta jina ħankellemkom mill-lat ta' ministeru, għax ovvjament jina kont minna li ħaneqpa ngħix għall-Amerika dejjem. Jina ma konċ naħseb biex nġi Malta ħlif għal-holiday. Meta l-mulej beda jkellimni li jina ħnibatek, il-mulej beda jgħid li jina ħnibatlek f'Malta, l-ewwel reaction tiegħi kienet no way. Ma kellix moħħi li nibda knisja f'Malta? Il-mulej edha b'nies fuqi mhux biex jgħidu li x'għandi nagħmel, ma biex jikkonfermali dak li Alla tiġa beda jkellimni fl-ispirtu tiegħi. Il-pastors tiegħi. U stennejt żmien sakemm jiena niġi mibgħut. Għax fl-Iskrittura m'hemm ħadd m'hemm l-ebda xogħol li jisir differenti minn hekk. Kellimna fuq għadi li anke meta jsir evanġeliżmu, l-evanġeliżmu mbagħad jagħmel jibgħatu għall-apostli għandek Atti kapitlu 8, Atti 11, jisir pereżempju Samarja rċevet il-kelma tal-Alla l-Bibja tgħidlek. Mbagħad bagħtu għall-apostli x'għamlu, vers 14, biex jagħmduhom fl-Ispiritu Santu. U bdiet il-Knisja hemmhekk, Atti tal-Apostli kapitlu 11. Marru Antiochja, dew jevanġelizzaw minħabba l-persekuzzjoni, wara xamlu li sabu ħafna li saru disċipli. Batu l-apostli biex jistabbilixxu l-xogħol tagħhom hemmhekk, għax kollox irid jiġi konfermat bil-kelma. Mhux bil-karizma, bil-kelma. Il-karizma fil-Bibja hija xi ħaġa sabiħa ta' hija d-doni, il-karizmata. Id-doni. Il-paċi vera ma toperax fejn hemm il-konfużjoni u Alla mhux l-awtur tal-konfużjoni.
fejn meta inti għandek pereżempju dubju, mhux l-ewwel darba pereżempju jistaqsuni li pastor, qed inħossek hekk u hekk biex nagħmelek hekk u hekk. Inti kif tħoss? Jien ngħidilhom, iva ta' nara fik, inħoss nemmen tixjed mal-ispirtu tiegħi li nara fik dik. Jekk inti tiġi tgħid li pastor jiena nirħoss li għandi sejħa ta' evanġeliżmu. Imma jekk jiena naf li inti qatt ma tirbaħ ħerwieħ lejn Kristu. M'għandikx dik ix-xeħta, jalla kulħadd ikollu, u vera kollha kemm aħna msejħin biex nevanġelizzaw u nġibu n-nies lejn Kristu, imma mhux kulħadd għandu sejħa ta' evanġelist. Allura jekk inti tgħid li pastor qed inħoss li jiena għandi nevanġelizza, x'qed tistenna? X'qed tistenna? Mor evanġelizza. Inti qed tistenna pożizzjoni? Qed tistenna rikonoxxenza tal-bniedem? Jekk inti għandek sejħa ta' evanġeliżmu, ħalli d-don tiegħek id-doni tiegħek il-frott tax-xogħol li Alla fdalek juri fik li dik is-sejħa tiġi konfermata. Qed tifhmu? U mhijiex xi ħaġa sejf li jekk inti msejjaħ għal ministeru partikolari, inti daqbes ta' minn ministeru ieħor. Għax dik mhux is-sejħa tiegħek tkun. Daw mhux affarijiet ta' ċajda, u affarijiet aħna naqdu Alla ta' ordni. U l-kelma ordni mhix kelma maħmuġa ħwa. Is-sema topera b'ordni u l-Knisja topera b'ordni. Amen, aħwa? Halleluja. Per eżempju, Filippin, taġobni l-iskrittura Filippin 2, vers 17, vers 22, l-ewwel Korintin kapitlu 14, 4 vers 14-17. Per eżempju, ħanaqraw l-ewwel Korintin kapitlu 4, morru hemmhekk, vers 14. Qed tifhmu xi ħaġa? Mela number 1, make sure li kollox jiġi konfermat mill-inqas tliet xhidiet. Il-Bibja, l-Ispirtu Santu, u issa wasalna għandek il-paċi, jitkollok il-paċi tal-Alla. Jekk ma għandekx paċi jieqaf. Jista' jkun li mhux minn Alla u jista' jkun not the right timing. Jekk jiena ħa nagħmel xi ħaġa u naf li ħatweġġa l-ġisem ta' Kristu, tiġix tgħid li dik minn Alla. Simple as that. Taf x'inhi dik l-ego tiegħek qed jgħajjad. Insejt li l-Kristjaneżmu it's not about you. Issa jista' jkun għandek sejħa, imma qgħod attent. Bħalma ġieli ngħidu intom, aħna bl-Ingliż hemm espressjoni tgħid, you don't need to burn bridges. Why burn a bridge? We build bridges, not burn bridges. Anta fmu? Alleluja. Mela l-ewwel Korintin 4, ara x'jgħid Pawlu, di skrittura sabiħa vers 14-17, għax fl-istess jgħid f'Titu kapitlu 1 vers 5 sa 10 vers 14. Minix nikteb dan biex nħamrilkom wiċkom imma biex nwiddibkom bħala uliedi jeżis. Uliedi, Pawlu jitkellem bħala missir spirituali għaw. Għax jekk għandkom bleluf għallima fi Kristu, ma għandkomx ħafna missirijiet għax jienu li bl-Evangeli nisilkom fi Kristu Ġesu. Bil-qawwa kollha nikdbilkom, nitlobkom ixbħu lili. Għalhekk battilkom lil Timotju, lil min battilhom? Timotju. Min kien? Ibni Aziz u fidil fil-mulej. Huwa jfakkarkom fl-imġiba tiegħi fi Kristu Ġesu kif nagħlem f'kull knisja kull imkien. Xi wħud tkabbru bħal kieku minix ġej għandkom. Anyway, jekk pereżempju naraw Atti, ħanaraw Atti malajr. Kapitlu 6. F'dawk il-jiem vers wieħed l-att tad-dixxipli kienu qegħdin jiżdied għalhekk sar xi tgergir, right? Dak għadu ma jonqos, xorta għadna minn il-gerger. Vera qed jikkonfermaw il-Bibja, they're making sure to confirm the Bible. Vers 2, għalhekk it-tnax sejħu, it-tnax l-apostol sejħu l-ġemma ta' disċipli u għalilhom. Mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma tal-Alla biex naqdu fl-imwejjed, mela l-aħwa ħudu ħsieb ważlu minn foskom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb, ġifieri għandhom imġiba tajba u marufin għall-imġiba tajba tagħhom, mhux perfetti ma mġiba tajba. Sewwa
U li huma mimlijin bl-Ispiritu Santu bil-erf u nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għattalb għal ministru tal-kelma u dan il-klima ġab il-ġemma kollha u għażlu li Stefnu bnedem mill-Ispiritu Santu bil-fidi, il-Filippu, il-Prokoru, Nakarru, Timon, Parmaenu, il-Nikola Proselita minn Antiochja. Dawn resqhom qudiem l-apostli u talbu qegħdu idejhom fuqhom. Jiġifieri prattikament warbuhom għal dan it-tip ta' xogħol. Tifhmu? Dejjem hekk isir ix-xogħol fil-mulej. Dejjem. Mela jien immonti daw ħassew li jixtiequ jibdew jagħmlu ministeru. Ministeru li jgħinu il-foqra, il-romol, sewwa, wow! Għandna bżonn dak il-ministeru anke fil-Knisja. Ngħinu l-romol, ngħinu dawk li huma għandhom familji mfarka. U inti tħoss din ix-xewqa f'qalbek tixtieq dan ix-xogħol. Inti mhux taqbad u tgħid ħammura x'Alla qalli. Jista' jkun li Alla qallek, imma ħalli l-mulej jikkonferma minn dawk ta' fuq hekk. Imma għax il-pastor jitwaqqafni għax nibża li jibblokjani. Se niftit, le se niftit. L-ebda pastor, believe me, mu ħajblokjak jekk inti ħab tibni u tagħmel xi ħaġa ta' ġi tal-Knisja. Għax kull pastor jixtieq u għandu bżonn lajnuna. Imma qgħod attent, għax jista' jkun li inti ħad tagħmel xi ħaġa li ħad tkun ta' dannu għall-Knisja. Tifhmu? Allura meta inti għandek xewqa li inti tibni Knisja, tibni lill-aħwa, tinkoraġġi lill-aħwa, liema pastor ħajġi jgħidlek le. Jalla kollha kemm inkom tibnu lill-aħwa, tibnu l-Knisja u tinkoraġġu l-Knisja, halleluja, u taqbdu ministeru u jinnafu kulħadd jagħmel xi ħaġa li jaċċella fih, jkun eċċellenti fih ħalli fl-ebda erja mal-poplu Alla ibati. Amen? Halleluja. Ma nafx li ma passer ħajwaqfek tagħmel ix-xogħol tal-mulejjin. Ovvjament jista' hemm preparazzjoni u għalhekk dawn għażlu seba' li kellhom ċertu fama, ċertu reputazzjoni li jisma' dan għandu karattru. Dan għandu karattru sod mimli bl-Ispirtu Santu mimli bil-fidi. M'intix ħadd poġġej xi ħadd joħsib ir-romol jew joħsib it-tfal u għadu ġej fil-Knisja. Irid ikun hemm training, żmien. Sewwa? Mela, ħalli l-Ispirtu Alla jikkonferma għaliex inti anka f'daw meta jkun hemm ordinazzjoni pereżempju, dak li qed jiġri Alla qed jikkonferma s-sejħa tiegħek. Alla qed jikkonferma dak li Alla sejħlek għalih. U inti bwiċċek minn quddiem ikollok sikurtà f'qalbek, ikollok paċi f'qalbek li jiena għamilt l-affarijiet sew. Amen aħwa? Halleluja. Mela, meta jiena nopera hekk, jiena nfittex nara li l-ordni apostolika, pastorali, dawk li huma fuq jħobbuni, jixtiequ lil ġid, sewwa dawk li tellawni, kienu miegħi fil-bidu tiegħi, jafuni sew, nafu finix tajjeb, finix daqshekk tajjeb. Għax dawk li ktar ħajnuni, jiena min taħseb fil-ħajja fin-naturali jixtieqlek li ktar ġid fil-ħajja tiegħek, kejd il-verità. Ġeneralment huwa l-ġenituru. L-iktar li naf li hawn familji infarkin sfortunatament fid-dinja u mhux kull ġenitur jopera sewwa, imma b'mod ġenerali huwa il-ġenituri x'jixtiequ? Jixtiequ l-ġid tal-wliedhom. Jekk intom kunu min hu wlied spiritwali u għandu ġeneratur spiritwali, ġenituri spiritwali tiegħek jixtiequlek il-ġid. U l-ġenituri spiritwali tiegħek jixtiequlek anzi ħafna aħjar mill-esperjenza huma. Amen? Qed taqbdu xi ħaġa se saħwa. Halleluja. Mela, tagħmel xejn li ħajjikkawża l-uġigħ sew immedjat lill-ġisem ta' Kristu. Ftakar aħwa, dak li jiena ħnagħmel ħajjibni l-Knisja, dak li jiena ħnagħmel ħajġib glorja lil Alla. Jekk għandek id-dubju fuq daw it-tnejn, iqaf tagħmel xejn fuq dak li inti se tagħmel. Ftakar li Alla huwa mħabba, jagħmel kollox bl-imħabba. Amen? Ma jrid jagħmel xejn biex iweġġa il-poplu tiegħu stess. Filippin kapitlu 2. Marru hemmhekk malaj. Filippin 2. Da jista' jagħtwa wkoll anke meta inti tiġi biex tiftaħ business. Meta inti tiġi biex tiftaħ business, sewwa inti trid il-business tiegħek ma jfallix, ikun ta' suċċess. Dawn huma prinċipji tajbin. Isma', inti ma titlobx il dawk li huma spiritwali fuqek biex jitolbu fuqek jew jitolbu miegħek. Mhux biss għal xi ministeru ġal-Knisja, jista' jkun għal xi xogħol. Jista' jkun għal xi business li inti tiftaħ. Jgħid pastor, itlob għalija ħalli l-mulej gwidani fuq din ix-xogħol, qed infittex xogħol tajjeb. Jew jiena mhux qed ngħidlek bil-forsi il-pastor jitlob għalik, imma meta inti ħadd tagħmel xi ħaġa li jista' jkun ħajbiddillek drastikament l-istil ta' ħajtek. Tiftaħ business mhux ċajta, tinvesti ħafna. Hemm investiment meta ħad tiftaħ business.
Kemm hawn nies li fetħu business, investor x'ma ta' flus u wara xi xahar tliet xhur fallew. Alla mexxihom biex jagħmlu hekk. Kemm hawn nies li fetħu ministeri inkluż f'Malta li wara ftit għala kollox. Alla mexxihom hekk. Ġifieri naf li għadu jattakka x-xogħol tal-Alla vera. U rridu noqogħdu attentu iktar rid noqgħod attent nkun ippreparat, aħseb wara meta ma tagħmilx l-affarijiet sew. Taqbdu xi ħaġa eżattament. Amen. Inti kull ħaġa li tagħmel fil-ħajja hija investiment. U bija b'dak li inti tagħmel tiġib glorja lil Alla. Mhux ilek innifsek, lil mulej. U tħalli warajk legacy ta' ġid. Amen. U ta' onur biex min jinħares lej x-xogħol tiegħek jgħid dak huwa xogħol t'Alla. Xogħol t'Alla ma jfissirx li perfett u għax Alla juża bniedmin dgħajfa. Imma il-frott ikun jidher jitkellem waħdu. Il-frott jitkellem waħdu. Amen. Filippin kapitlu 2 vers 1, jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fil-maħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħnina u modirija, kunu fema waħda u mlewni bil-feħ ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsib wieħed. Tagħmlu xejn bil-pika ta' partit. Anqas bħal ftaħjir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis li ieħor aħjar minnu. Taħsbu li fil-ġisem ta' Kristu b'mod ġenerali ħanidilkom. Xi kultant naraw sens ta' kompetizzjoni minn ħajkun l-aħjar. Mhix ħasra dik. Aħsbu mela bħalma ħaseb Kristu. X'għamel Kristu? Għadda minn prova kbira u prefera lilek u lili u qablu. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, tfittix l-interessi personali tiegħek. Punt 5. Qabel ma tagħmel ċertu passi fil-ħajja tiegħek, speċjalment nitkellem passi drastiċi, passi ta' ministeru, passi ta' xogħol, passi ta' deċiżjonijiet fil-familja tiegħek. Jekk jiena, pereżempju, jekk jiena Gordon, ħanagħmel ċertu deċiżjoni tal-familja tiegħi, tajjeb u ħażin ħajbatu jew ħajgawdu u lidi. Jekk nagħmel deċiżjoni tajba, ħajgawdu u lidi. Jekk nagħmel deċiżjoni ħażina, ħajbatu u lidi. Mela jekk jiena ngħidu jiena ma rridx imur knisja iktar, sa naftit. Daw it-tfal kif ħajmorru knisja? Il-vin ħantelloħħom jaraw il-missierhom rebellus. Ix-xogħol tmur bil-fors, l-iskola tmur bil-fors, il-knisja jekk trid. Qed twittilhom triq ta' distruzzjoni għal ruħhom. Għalhekk meta inti tieħu deċiżjoni anke bħala ġenitur, ftakar id-deċiżjoni tiegħek mhux ħadd taffettwa lilek biss, ħadd taffettwa lil wliedek. Il-pastor, il-mexxejja spiritwali, rajja, apostli, meta tieħu deċiżjoni, dawk li huma close tiegħek ħadd taffettwahom. Tajjeb jew ħażin. Għalhekk ma taħsibx fik innifsek, qis il-ħadd ieħor aħjar minnek. Mela ċekkja qalbek. Number 1, isimgħuni. Jekk qalbek qed ngħidilkom b'imħabba b'paċenzja kbira u bl-akbar serjetà. Jekk qalbek f'qalbek hemm ħiel ta' offense, egoizmu, self-centered, xi tip ta' arroganza, xi tip ta' ambizzjoni egoista għalik. Xi kultant ħanejlkom aħwa, xi kultant dawn l-affarijiet ma jkunux daqshekk ovvji fil-beraħ. Ma il-mulej jorjomlok, jibda jindikaħħomlok. Għadu attenti
mill-pride. Il-pride hija l-mamma ta' kull dnub. Jekk inneħħi il-pride, Alla jiġi l-ewwel. Il-pride tagħmel lilek l-ewwel. Infittex l-interessi tiegħi, x'jidher li jiena x'inħossina u kif nifhimha jiena. U dawk li huma qed iħarsu lejk, kif ħajoħduha? Ħadd ikkawżalhom paċi jew konfużjoni. Fuq xiex tkellimna dal-weekend? Fuq in-naċ. In-naċ huma faċilment reactive. Kif il-naġa tixxejkja naqra, ix-naġa daħħejja tixxejkja bħala. Jekk naġa waħda tibża, in-naġa daħħejja tibża wkoll. Għalhekk poplu tal-la River of Love tħallux ħiel attra ħiel ta' biża fikom. U fl-attitudni tagħkom u fil-klim tagħkom qed ngħidilkom minn qalbi nabborri kull sens ta' biża. Għax bħalma l-fidi tat-tira lill-Alla, il-biża tat-tira l-appost. T'operax fl-ebda tip ta' biża. Opera bil-fidi. Għax il-biża l-bnidem bħal kelb, xi kultant il-kelb ixhom. Il-bnidem ukoll ixhom, I can pick it up meta xi ħadd qed jopera fil-biża. U l-biża tisraqlek il-paċi. Il-biża ma tħallikx tagħmel deċiżjonijiet with a clear mind. False evidence appearing real, fear. False evidence appearing real. Tagħmel xejn fil-biża. L-iskrittura tgħidlek ma tistax toġob il-Alla mingħajr fidi. Tittamel kollox bil-fidi, konvinzjoni. Fuq il-bazar fuq il-kalma talla, fuq l-ispirtu talla, fuq il-paċi talla, konvinzjoni li jiena tkellimt ma' dawk ta' fuqi, jekk nagħmel xi deċiżjoni drastika, għandi l-paċi, għandi l-barka, mela għamilt il-passi kollha. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. U attent minn xi tip ta' false humility, umilta falsa. Ara, l-umilta vera lilek toqtlok, ġifiri lilek ħaġibek zero. L-umilta vera, x'lilek l-umilta vera lilek ħadħoġġik l-aħħar. Għandna kif rajna Filippin kapitlu 2. L-umilta vera tpoġġi l-ħaddieħor qabilha. L-interessi ta' ħaddieħor qabilha. X'inhu l-ġid tal-Knisja qabel l-interessi tiegħi? X'inhu l-ġid tal-familja qabel l-interessi tiegħi? X'inhu l-ġid ta' qabel tiegħi? L-umiltà. Il-bira ħed statement li vera kienet mill-ispirtu f'qalbi fil-kors. Meta jiena u inti għarafna l-Kristu bil-grazzja d'Alla u Alla salvana u ġejna salvati, aħna ma milna xej biex niġu salvati, aħna xej, zero. Just minna u tħanna fil-weda, that's it. U niftakar darba l-mulej għalli dil-kelma kont għaddej minn żmien, kont għadna l-Amerika u kont għed nistudja fuq l-intimità mal-mulej. U niftakar darba l-mulej għalli biex inti tidħol fit-tempju, fil-prezenza tiegħi, jiena kellim mut għalik. Imma biex inti tidħol fil-post il-qaddis, inti titmut għalija. Isimgħuni sewwa ħu. Jekk inti tittejx viċin Alla, fil-post il-qaddis sagrifiċċji mejta biss jidħlu. In the Holy of Holies, tafu li t-tempju kien maqsum fit-tlieta. Meta s-salva u s-sir parta mill poplu tal-la, inti tidħol fit-tempju, fil-xirka, fil-prezenza tal-la, fil-saltna. Imma tbaqalek stage, tbaqalek tieni stage u tile stage. L-aħħar stage huwa the Holy of Holies, il-post intimità fejn inti liberat ħiles totalment minn kull dnub. Imma l-akbar dnub huwa l-ego. Mux il-pornografija, ovvjament mux ħajtħol hemmhekk krati għat madda fil-pornografija, ma aħna xi kultant naħsbu li l-dnub pornografija tpejjeb tidaj kollox ħażin dak vera.
imma hemm dnub li la hija pornografija, la huwa tipip, la huwa droga, la huwa didaj, imma ego. Ego, man, ego. U tipprovax tfittex l-ego f'ħadd ieħor, fittex l-ego l-ewwel fik. Ego ġifieri what I want, what I feel, what I think, what I. It's called eye disease. U tgħid li ċċekkjaj terġa' ċċekkja llum. U għada rġa' ċċekkja. L-ikbar dnub huwa l-ego ta' mhux it-tipjib jew xi ħaġa oħra, dak l ikbar dnub. X'irrid jiena, x'naħseb jiena, x'inħoss jien, x'jidhirli jien, dak huwa l-ikbar dnub da jien. Spiritu Santu għajna. Amen. Mela ċċekkja qalbek qabel ma tagħmel ċerti passi f'ħajtek. U għara jekk hemmx qalbek pura qudiem Alla. Ibqa' umli, proteġi qalbek xi ħaġa li l-Bibja tgħidlek fil-ktieb tal-Proverbi. Meta xi ħadd ifaħħrek, miskina int. L-Iskrittura tgħidlek fil-ktieb tal-Proverbi nsejt eżattament fil-vers eżatt, imma tgħidlek il-bniedem jiġi ttestjat qalbu bit-tifħir ta' ħadd ieħor. Għod attent meta jfaħruk kemm inti bravu, kemm inti brava, kemm għandek talenti. Illum xi ħadd qalli brother, qalli inti qed tagħmel ħafna differenza fil-pajjiż, qalli inti mhux biss wieħed minn Malta, qalli inti you're 1 in a million. I'm 1 in 7 billion, what the heck are you talking about? Mela, il-popolazzjoni tad-dinja jekk hija 7 biljun. I'm unique, every one of you is unique. Imma naf li dak li qalli huwa biex inkoraġġini, imma kemm huwa kienet tentazzjoni biex jimlili rasi. U attent, meta xi ħadd ara ħanejdlek l-għadu iwaqqak mhux bit-tmaqdir, bit-tifħir. It-tmaqdir jumiljak, għalkemm ma nħudux pjaċir bih imma jumiljak għax iġilek tħares inside. It-tifħir jibda tħossok. Wow, kemm jiena tajjeb. Qod attent min ifaħħrek. U jibda jgħidlek kemm inti anointed brother. Wow, qed nara pastor fik. Qed nara apostlu tan-nazzjon fuqek. Qed nara profeta kbir fik. Aħjar tara xejn u jekk tidvera tara xi ħadd ara l-Kristu biss. U biex ngħidlek nara l-Kristu, irid narak titkellem bħal Kristu, topera bħal Kristu, naf li m'intix Kristu, imma b'mod regolari rid narah fik. Għax naf li inta dak il-ġisem imma rid narah regolari. Naf li xi kultant jimmanifesta Gordon, Mario, Giuseppi, Mariella, Mari, whatever. Xi kultant jimmanifesta ma nistax nara dejjem Mariella, rrid nara l-Kristu regolari. Nifhem li għad għandek dak il-ġisem u hija l-ikbar għadu tiegħek, naf. Imma l-Kristu rrid narah regolari, ma nistax narah darba kull 3 xhur x'inkella mhux Kristu qed jimmanifesta fik. Il-kelma tal-mulej għal din is-sena u naħseb għal tul ħajjitna sakemm Kristu jiġi hija ħafna qlub jiġu testjati. U bil-grazzja tal-Alla jiena u inti rridu ngħaddu mit-test. Għalhekk oqgħod attent min ifaħħrek. Oqgħod attent min ifaħħrek.
ابقى يوملي. It's not about you. Even if you made it about you, it's no longer about God. Even you say, anke jekk tgħid praise the Lord. Punt 6. Kun żgur li m'intix offendut. Tfal tiegħi bħalissa jerġgħu jgħaddu l-kors Bait of Satan. Iżmawni ħanidilkom u ħantikom opportunità biex tuħdu għalikom. Ma m'intix ħaduħdu għalikom. Dawk kollu li għamiltu l-Bait of Satan, irġgħu għamluh. Tiġi għamiltu darbtej? Għamlu t-tielet darba. Fuq 3 toqgħod il-borma. Għax hawn bosta li għamluh għalmuh imma belaw dak kollu li għalmu u tgħallmu. Mela ma għalmux ma tgħallmu xejn għax inti titgħallem biex teħleb meta l-opportunità tiġi. Għax bħalma qal Ġesu, l-opportunità li tiġi offendut ma tistax taħrabha. Ħatiġi dejjem. Però xi kultant it-tortija kien li tiġi offendut. Taf li huwa t-tortija li tiġi offendut? U t-tortija kien ġeven? Inti min qallek biex toqgħod tħares lejja? Inti mhux lej Kristu suppost tħares. Bħalma għedna fuq dik tan-naġa. In-naġa għaliex intilfet. Għax marret wara naġa oħra minflok baqgħet mixja wara r-raj. X'ġara għal dik il-pass, dik il-naġa, pastor? Ma inti wara l-naġa timxi? Ti mhux wara r-raj suppost timxi. Mela, oqgħod attent, mek żgur li jekk inti offendut, żgur ta' m'hemm xejn. Għax qalbek mhix qiegħda sew, qalbek mhix qiegħda sew biex inti tisma' verament b'mod ċar xiri talla minn għandek. Resentment. Il-Bibja tgħidlek ir-resentment iġġiblek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 10 vers 14. Tgħidlek it corrupts your heart. It corrupts your heart. U ma tħallikx tibqa' għaddix quddiem Alla meta jkun hemm resentment. Mibeda, nuqqas ta' maħfra ġenwina. Naf li mhux faċli. Għalek li faċli inti. Inti l-Kristjaneżmu għal-mejtin biss taqdi, mhux għal-ħajji. Inti taf il-Kristjaneżmu għal-mejtin jgħan. Inti taf li inti meta sir Kristjan, tafx għallek tagħmel inti il-mulej. Tiġħadilek innifsek u tirfa' salibek, ta'. Mhux għallek aqbad it-tron u ħampoġilek kuruna u qgħod ixxenxel barra jekk għaddi wara kemm inti sabiħ. Meta rġgħet lej Kristu l-ewwel ma jagħmellek Alla joqtlok biex illi go li jien imħut. Amen, you owe me. L-ewwel Ġwanni 1 vers 7 wieħed mill-iskitturi verament li jimministra li ħafna għax minnu tista' tagħmel turrum prietki. Jekk aħna ngħixu nimxu fid-dawl, bħalma huwa fid-dawl, inti tgħix fid-dawl mhux tal-bozza ta'. Tgħix fid-dawl ta' dak li huwa sew. Il-pastor forse ma jarakx, oħtok, xuk, missierek, u liedek, xutek, raġel, il-mara forse ma tarakx. Malla, kollox qed jara. Inti tkun sew qudiem Alla għalik, mhux għall-pastor u għall-oħtok u għall-martek u għall-żewġek. Għalik tkun sew qudiem Alla. Jekk aħna ngħixu fid-dawl, bħalma hu fid-dawl, aħna nixxierku flimkien, ġifieri min mhux jixxierek żgur mhux qiegħed fid-dawl. Id-dem ta' Ġesu Kristu jaħsilna minn kull dnub. Id-dem ta' Ġesu Kristu jaħsilna minn kull dnub. Continue, there is a constant flow of the blood. Hemm flow continu. Qed timxi fid-dawl. Jekk hemm ir-resentment, il-mibeda, nuqqas ta' maħfra, għadek meta taraħ jew tara tqarras wiċċek.
Mulej Ġesu. Help us, Spiritu Santu għajna. Aħwa, ma tistax tgħix fid-dawl ta' dak li huwa sewwa u għaddix quddiem Alla jekk inti l-affarijiet għadek ma rranġajthomx. Jekk inti għadek ma rranġajx l-affarijiet ma' ħuk u moħħtok. Jekk inti għadek ma ħfirx, jekk inti għadek iżżomm mill-anżita, għadek m'intix qed tgħix fid-dawl u wara ma tmux tagħmel xi deċiżjoni maġġura f'dak l-istaġun. Għax m'intix tara ċar. U d-discerniment tiegħek huwa corrupted. Bħalma qal il-raġel Alla kienet ħejjin. Aħjar inkun pass wara billi nkun pass qabel dak li Alla jagħmel. Remember, a shepherd does not push. He leads. Tagħmel xejn bil-biża, punt 7, punt 8. Hawnhekk fejn jimmissjaw ħafna Kristjani. Jekk tħossok maġġel u li tgħid nagħmel xi ħaġa malajr, għax qed inħossni malajr, jisni nagħmel xi ħaġa malajr. Isma' din mhux qed nitkellmu fuq ħammorru sal-kamra tal-banju hawn. Aħna nitkellmu fuq affarijiet serja u affarijiet li huma qaddisa għall mulej. Jekk tħossok maġġel, hemm ċans serju li mhix minn Alla ma minnek ambizzjoni tiegħek. Amen. U jekk minn Alla, mela jista' jkun li t-timing huwa ħażin. U hawnhekk fejn jimmissjaw bosta Kristjani it-timing. Infatti naħseb ħafna minna l-maġġoranza tat-trabi nimmissjaw fl-erja tat-timing. Ismawni, waiting is not a sin. Li tistenna mhux dub ta' qalbi. Li tistenna mhux dub, anzi li tistenna qed jikkawża fik u qed jikkabbar fik karattru biex kun karattru sew, sod. Ħalli ma tagħmilx l-għażla ħażina u l-pass ħażin, ċertu għażliet ikollok tgħix bil-konsegwenzi tagħhom aħħota. Meta ħanidkom waħda storja drastika, Jiena kelli ħabib tiegħi it-tnejn huma gradwaw minn Rejma, sada biex tifser tiggradwa minn Rejma. Il-kelma tibda toħroġ minn għajnejk, minn widnejk, minn imħarjak, minn kull imkien ta' tiggradwa minn Rejma, dak tfisser 5 sigħat Bible College kuljum. Sewwa? Daw gradwaw minn Rejma, kien ilhom joħorġu fl-imkien 3 xhur 4 xhur, u da beda sejra I love her brother, I wanna marry her. Naf għax rid jikollha. Sewwa? Hekk rid jikollha. Ridikola. Għatlu brother kien jismu Brian. Għatlu brother, għatlu taġġil xi ħasra. Għax jispiċċa ssir statistika oħra. Mamma mia, they confirmed my word. Għas għaddew 6 xhur tiġa kien id-divorzja. U kienet verġni. Ġifieri wara li żewġu, ġifieri di miskina stenniet ħajjita biex tiżewwel wieħed biex talaqqa wara 6 xhur. Anzi, inqasam fattew xi 4 xhur wara. And they became another statistic. Certain choices, you have to wait, truly wait. It's during waiting that you are being tested. Wait, mamma mia, xaġlandek, wait. ħafna mir regrets li aħna ngħixu bihom ta' falix, għax ma stennejx minn biżejjed. Wait, business, deċiżjoni ta' business, deċiżjoni ta' ministeru, x'ħan nagħmel, ma nagħmilx. Mbagħad wara nirrealizza mbagħad tolejt, mbagħad taf x'ħajsir, mbagħad ħajsir it-tifrik. Jekk hux switch, jekk hux ministeru, jekk hux business, jekk hux relazzjoni, jekk hux xi namur, loving relationship. Taġġiel, take it easy. Jekk inti għandek karozza miexja bil-mod, hija ħafna iktar faċli tiggwidha meta miexja bil-mod.
Jekk miexja maġla u inti tittigwida, ħad ispiċċa ġaħajt. Easy, take it easy. Alla mhux maġġel. Holy Jesus, help us. Amen. Waiting prepares you, not delays you. Li tistenna jippreparak. Mhux qed iwaqqaflek il-pjan ta' Alla li tistenna. Alla Kristu stenna 30 sena biex ikollu ministeru ta' 3 snin u jbiddel l-istorja tal-umanità. 30 sena aspett, imma pastor għax inni fil-Knisja meta ħan iġi ordnat. Sandodna lek pizza. Għax pastor, inni fil-Knisja meta ħad ibatni. Mur, il-ħas tal-marsa, jew is-saqax kollu. Hemm preparazzjoni. Darba mill-messaġġ hawnhekk wieħed mill-iktar potenti li qatt pretkaj ġo din il-Knisja. Taqbis l-istaġuni ta' ħajtek. Morru simgħu. Għax taqbes staġun ma jfissirx li Alla u hija qabżu. Tittirrepetih. Taqbis l-istaġuni ta' ħajtek. X'imbagħad ikollok tgħix bid-dispeċir. U ċertu dispeċir ma tistax tirranġaħ. Alla jħobbok iva. Għandek il-Kristu xorta salvat. Halleluja. Jekk inti toħroġ mill-pjan divin perfett Alla għalik, jista' jisfruttalek ħajtek u l-futur u l-pjan ta' ħajtek li Alla għandu għalik u għal dawk li huma ta' madwarek. Għax inti meta Alla għandu pjan għal ħajtek, ftakar li mhux għalik bista. Għal dak li għandu madwarek u għal dak li Alla għandu qed isejjaħlek għalihom. Halleluja. Ħallu l-grazzja u l-paċi u l-erf tal-Alla tigwidakom bl-imħabba tal-Alla dejjem. Amen. Thank you, Jesus. Ja, importanti naqralkom xi ħaġa li qal Kenneth Hagin bl-Ingliż ħanqarah ma' di. Ħanaqraħilkom di isimgħuha sewa. Isimgħuha sewa. Fuq rigward għal ħafna ta' infatti hemm ktieb jismu How to be led by the Holy Spirit inħeġġixkom għamluh wieħed mill-assignments ta' ħajjitkom. How to be led by the Spirit of God ta' Kenneth Hagin ma raraw. Mela. The word and the Spirit agree. Il-kelma tal-Alla u l-Spiritu jaqblu. How can you tell if the Spirit of God is moving you? Kif tista' tkun taf li l-Spiritu tal-Alla timexxik? If it is in line with the word of God, jekk huwa verament taqbel mal-kelma tal-Alla, then it is of the Spirit, verament tkun mill-Spiritu tal-Alla. If it is in line with the word, then it's not. If it's not in line with the word of God, it's not from the Spirit of God. Jekk ma taqbilx mal-kelma tal-Alla mhux mill-Spiritu tal-Alla. Amen. I've had people tell me God was leading them to do something. And when I heard what it was said, I said, no, that's not the Spirit of God. Kelli nies li qalu li l-Ispiritu tal-Alla qal li biex nagħmel xi ħaġa, mbagħad meta jiena nsaqsihom jekk ix fil-kelma tal-Alla u jgħidu li le, mela mhix mill-Ispiritu tal-Alla, as simple as that. Sewwa. Hallelujah. This is an extreme case. Per esempio, dan huwa każ rari ma vera. A man told me he thought that the Spirit of God was leading him to another woman and leave their spouse and marry another one. Di vera ġrat. Xaħat ġviri li l-Brada Hagin għallu l-Ispiritu tal-Alla tgħid li għandi nitlaq il-mara tiegħi u mmur ma' mara oħra. Sewwa? Di ġrat anke fil-ħajja tiegħi. Tiegħi ġviri. Meta jgħidilkom dak il-Ministeru daqs dinja madwar id-dinja kollha Ġesu ħanin. U l-fundatur ta' dak il-Ministeru jiġi jgħidlek Alla qalli il-mara tiegħi huwa mara oħra mhux il-mara ta' żwieġ tiegħi. Taf kemm tkun kwasalt. Ara ma taħsibx li inti titqarraq millu malada ta'. Oh, wakey by the grace and the love of God I'm telling you all of this. Inti ma tiġix imqarraq millu malada. Ix-xitan jibda jiżralek ftit. U le mhux qed taffettwani pastor. You're already being deceived għax qed taħseb li mhux qed taffettwak. Insomma, actually, no, that is not in line with the word of God. The Holy Spirit does not break up homes. Le, l-Ispiritu Santu ma jkissirx biġijiet, le. Dak li għadalla, mux ħajmur jifirdu l-Ispiritu Santu. Faċli, le.
taħsebx bik biss, tgħid li pastor, forsi tgħid li ma mhux qed tgħid għalina, ismawni hawn ħafna nies bħalissa f'Malta li qed jisimgħu dal-messaġġ u hemm nies li għandhom bżonn jisimgħu din il-kelma bħalissa. Jew xi ħadd jiġi li pastor qed inħoss li għandi ngħix flimkien mal-boyfriend qabel ma niżżewweġ. No way! Mhux Alla jgħidlek hekk? Murtejx mal-boyfriend tgħid toqgħodu żżebġu toqgħodu titolbu flimkien. Le, l-Ispirtu tal-Alla ma kienx l-Ispirtu tal-Alla għalek mur eħx mal-boyfriend biex tipprovaw il-xieġin qabel ma tiżżewġu, bent xi karozza jew xi magna tal-ħażin. Unbelievable, believable. Sewwa. Tgħid li ma xi ħaġa oħra, passer qed inħoss il-mulet jibgħatni biex nibda knisja. Tajjeb. Stenna, prepara ruħek, għamel dak li jirrikjedi minnek. Hemm ċertu courses biex issir pastor, sewwa, irid ikollok sejħa, u mhux kull min għandu sejħa ministerjali bil-fors pastor ja ħasra. Hemm turrum ministerji oħrajn. Forsi inti msejjaħ vera biex tmur full-time ministry, ma tkun itinerant, tivvjaġġa, tippretka. Tagħti t-testimonjanza tiegħek x'għamel miegħek il-mulejek, speċjalment jekk ikollok xi testimonjanza unika. Hawn nies għandhom ministeri, jiena nemmen qalbi kollha. Madwar id-dinja kollha, ma ħajtkellem għall-Maltin għax Maltin ħajfmuni b'din il-lingwa after all. Li hawn nies li Alla sejħilhom f'post u minħabba l-ambizzjoni tagħhom egoista mhumiex f'dak il-post għaliex semaw il-vuċi li rridu jisimgħu, li rridu propju jisimgħu. U għafolja kellhom twissijiet imma ma semawix. U spiċċaw jridu jagħtu rendu kont l-Alla quddiem għadhom, tagħhom da. Għax x'imkien il-ġisem ta' Kristu bata. Aħna fid-dar tal-Alla tagħna naħdmu, aħna mhux għand il-fast food restaurant qed naħdmu, daw affarijiet qaddisa. Għalhekk kemm il-darba tilkom aħwa ħsieb dak li Alla qal lilek biex tagħmel, mhux lili, tilħaq salibi. Ilħaq salibek. X'egrek jada minnek Alla. Għamel dak, kun fidil hemm, spiċċa fidil f'dak ix-xogħol tiegħek ħalli jsibek fidej il-mulej. Min ħafna nies li qegħdin f'diżordni ħasra, qegħdin f'konfużjoni. Ti taħseb li minn Alla. Ejn nagħmlu mod jiġi r-rapture illum. Nċen tagħmelaw, inti mhux supposta wieda. Ma nafx jiena naħsibhom dawn l-affarijiet, intom naħsibhom dawn l-affarijiet. Jgħaddu minn moħħhom dawn l-affarijiet. Għax ħadd għalija x'offendut. Le ħfirt, u xi ħfirt ma tidhirx li ma ħfirtx. Għadek għaddej bija u għadek għaddejja bija u ilek. Xi ħfirt. M'intix tinduna? Mela kompli. Alleluja. Kulħadd iqum bil-wifqa. Qum bil-wifqa. Poġġi jdek fuq qalbek. Ejt miegħi il-kelma miegħi issa stess. Għidlu mulej qadis. Għallimni narbel li nifsi. Jekk hemm offense, nuqqas ta' maħfra, jekk hemm xi grudges, lejn xi ħadd, u minnu jimini. Mulej, nirrilisjom issa stess. Ħalli ngħix fil-paċi u fid-dawl tiegħek. Ħalli ngħix f'xirka bla telfin, bla waqfin, bla tfixkil bejni u bejnek mulej. Aħsilni bidem qaddix tiegħek. Millum il-qudiem niddikjara li jiena immexxi mill-Ispirtu Santu. Iggwidat mill-Ispirtu Santu. U mulej għallimni neżamina li l-nifsi. Fid-dawl ta' daw il-punti li jida għadek kif għallimtni. Fid-dawl tal-kalma tijak. Fid-dawl tal-paċi tijak. Fid-dawl tal-orni divina tijak. Fid-dawl tal-umiltà li jinti sejjaħt li għalija mulej. Mulej. Kwalinkwa ħaġa li jem li jattamini, tfixkilni mill-li nara ċar, jitolbok missir. Aqlaħħa minn ġa qalbi, ħalli nkun kapaċi verament, nkun sensittiv
għal-gwida tal-Ispiritu Santu. Ġesu, la tħallinix arraq li bija nifsi, la tħallinix niġi zvijat, la tħallinix niġi mqarraq b'sinjali folots, profesiji folots, jew xi ġubiet folots mulej. Imma mulej, numilja ruħi qudiemek. Ħalli l-kelma tiegħek tinfidni bħal sejf mulej. U qaċċat minn ġew fija dak kollu li mhux ġej minnek, Ġesu. Mulej tiegħi u għala tiegħi. Għallimni nħobbok kif jixaqlek mulej. B'qalbi kollha, b'moħħi kollu, b'ġismi kollu. Jiena naf dak il-jum li inti sejjaħli irid nidher quddiemek mulej nagħti xi da għal dak li jien responsabbli fuqu f'ħajti mhux il-ħadd ieħor. Birek mulej il-ħajja tiegħi, il-familja tiegħi, il-knisja tiegħi. Għallimni noż dak li inti tajtni u fdajtni bih. Ġesu, mulej tiegħi, irrenja f'kull erja f'ħajti. Numilja ruħi mulej. Anke fejn jien għandi bżonn nirranġa, nirranġa. Fejn għandi bżonn nitlob apoloġija, biex nitlob apoloġija. Fejn għandi bżonn naħfer, mulej naħfer. Min qalbi Ġesu, nitolbok. Għamel il-fjamma tal-Ispiritu Santu fija, tħeġġeġ u taqbad għall-eternità. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazie Ġesu. Amen. Halleluja. Nispera li għajnitkom din il-messaċ il-lejla. Amen aħwa. Il-YouTube, Facebook, God bless you. Narawkom il-sib li ġej. Brandon għalaw, siħbi. Brandon. Where are you, Brandon? Brandon għadu kivala 32. Ej, ħankantawlu dan u għed mitfall ta' din il-familja. Ej, la' ġbin. Ej, ħankantawlu happy birthday. U l-maratijaw u ma' gbar ta' kbira u